Waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet ta' Għawdex fejn kienet diskussa s-sigurtà fil-Gżira, l-Assistent Kummissarju Kenneth Haber u l-Professur tal-Kriminoloġija Xavier Formosa xejnu għal kollox l-allegazzjonijiet li l-kriminalità f'Għawdex qed tiżdied kif irid ibellaħħa il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Alex Borg. Meta mistoqsi direttament mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri dwar jekk kienx hemm żieda fir-reati, l-Assistent Kummissarju qal li l-istatistika turi il-kontra ta' dak li implika Alex Borg li qed jinqabad darba wara l-oħra ixerret fake news. Rigward kriminalità b'mod partikolar fejn jidħol ser. Preżentament jew tul l-aħħar xhur hemm xi spike jew jidher li hemm xi tip ta' spike fejn jidħol is-ser ġewwa l-Gżira ta' Għawdex? Dik l-ewwel mistoqsija. Le, bħala spike żgur li le. L-istatistika anzi l-ħurina l-kontra. Ġuri statistika turi li ser qed jonqos. Ija. Dwar każ ieħor il-kelliem ewlieni nazzjonalista ta' stampa differenti, l-Assistent Kummissarju spjega l-fatti kif ġraw. Ġie rrappurtat f'xi medja soċjali li ġewwa n-Nadur xi jumejn ilu kien hemm xi tip ta' ġlieda. Din kien hemm ġlieda jew xi ħaġa oħra. Irid tkun naqra kawt u noqgħod attent minħabba li l-każ sejru l-qorti. Okay. Kien affarijiet relatati ma' traffic. Din id-dikjarazzjoni ikkonfermat li dik li tpinġiet bħala ġlieda kbira fil-fatt kien inċident sfortunat. Filwaqt li argument f'Marsal Forn kien fil-fatt każ fejn persuna waqgħet minn fuq siġġu fi stabiliment tax-xorb. Sadan it-tant il-kriminologu Xavier Formosa stqar li każ wieħed jew tnejn ma jfissrux li saret in-norma. B'esperjenza ta' 30 sena fis-suġġett, il-Professur Formosa kompla jgħid li l-istatistika turi li r-rata ta' serq f'Għawdex inqas mill-medja f'Malta u ħafna inqas mill-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. In-numri ma jirriflettux dak li joħloq il-moral panic propja, jiġifieri d-daqqiet, il-biżat fiżiċi. Dan l-aħħar ukoll Alex Borg ikkonferma waħdu li l-fake news li kienet jipprova ixettel dwar xi splużjoni ta' kriminalità minn barranin f'Għawdex ma kienet xejn iżjed minn fake news oħra. Fil-fatt mistoqsija parlamentari li jagħmel hu stess lill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn talab iċ-ċifri dwar kemm tresqu persuni l-qorti fl-aħħar 5 snin fuq reati kriminali li tresqu f'Għawdex, partikolarment dawk ta' ċittadinanza barranija, żvelat li dawk li ġew akkużati bihom quddiem il-ġustizzja fil-maġġoranza assoluta kienu Maltin jew Għawċin. It-tendenza ta' barranin akkużati b'reati kriminali f'Għawdex kienet l-istess kull sena bejn l-2018 u Settembru ta' din is-sena u baqgħet ma nbidlitx.